tifla qabel kienu jqedu barraxa żarbun fuq naħa waħda jew fuq żewġ naħat tal-bib ta' quddiem. Il-barraxa kienet tkun magħmula minn ħadid maħdum. Hi kienet tintuża biex jinbarax il-ħmiex tal-mos, tal-ħlieb jew mit-tajn mill-qiegħ taż-żarbun qabel ma jitlu fid-dar. Il-mara li inti tajtni għal-mijaj, it-tajtni mis-siġra u jina kien. Is-serb qaraqbija u jien kilt. U issa? Il-mari waħal f'dembu mew lid-dinja, kull ħrafa li nisimaw is-sirfan, ilani barra borza qed jittallab, l-imbaċċa ġewwa magna nġibuh ċart. Student bit-toga wedu minn tarbija, uċċija nbidlulu d-dottorat, l-eżamijiet ftit issa ser innaqsu, l-aqwa fil-mewtu jitlaq l-interat. Kemm imdinna u avvanzajna, din il-ħajja il-moderna, nefilgħu fil-għaxija, lejk xejn kienet tistenna, u dareb fil-kanna l-bandlet li kollu nagħmlu l-bit, ħebla x-xahar li saħaffef, kull dejli u ġdid. Jerit m'għadix tmur iżjed lejn il-pjazza, jitwieqi sakret sewwa b'katnat, salib ħaddieħor issa fuq kompjuter biex tinsa illi żewġa sakranat. Feliċ tal-każin qatta ismu bija, il-poker bella donna bl-internet, iżda bil-għadċa dejjem u se jibqa, għax mill-istin ma tixrob xani zed. Kemm imdilla u avvanzajna, din il-ħajja il-moderna, nefilgħu fil-għaxija, lejk xejn kienet tistenna, u dareb fil-kanna l-bandlet li kollu nagħmlu l-bit, ħebla x-xahar li saħaffef, kull dejli u ġdid. X'se nagħmlu wara għada? Jekk xi darba jaqta d-dawl, Kif se nilaq? Nis-sindika u żgur nibla li mill-qawl, ta' kull deni ġit trid tieħu u tal-fatt isir irmit u l-ħin kollu trid tammetti li kull deni u ġdid.